F'maratona tal-ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista bit-tema Inkomplu Niġġeddu inġebret is-somma ta' 615,123 euro. B'dawn il-fondi l-Partit Laburista se jkompli bil-ħidma tiegħu favur il-Maltin u l-Għawdxin kollha, bħalma għamel fl-aħħar snin, b'mod partikolari tul il-pandemija tal-Coronavirus. Fil-fatt, f'intervista waqt programm speċjali fil-maratona, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela tkellem dwar il-prinċipju li mexxa lill-Gvern fl-għajnuna li ta' lill-familji u lin-negozji, dak li jiġu salvati l-impjiegi. Qal li l-Partit Laburista huwa sinonimu mal-ħolqien tax-xogħol u dan il-Gvern wera kemm verament iħobb lil ħaddiem. Hija realtà li aħna għandna madwarna l-Ewropa kollha illi krollat fil-verità jekk tara r-rati ta' mwiet ta' 20,000 ta' mwiet, ekonomiji kollassati. U tajjeb li nibqgħu nfakru dan is-suċċess kbir li għamilna aħna fuq livell ta' saħħa, fuq livell ekonomiku, verament ibrillajna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-kisbiet kbar fis-settur tal-governanza. Bil-Kummissjoni Venezja faħret il-passi u riformi storiċi li qed jieħu l-Gvern Malti. Issa tellajna l-istandard għal pajjiżi oħrajn u jien ġew infurmat ukoll anke fih dan il-Kummissjoni Ewropea li qegħdin jgħidu lil numru ta' pajjiżi ħarsu lejn x'għamlu f'Malta. X'differenza ġifieri fil-li f'mument minnhom aħna konnet niġu kategorizzati man naħa isfel. Illum qed jgħidu l-ħadd ieħor ħarsu lejn Malta, araw daw kif irnexxilhom jaqilbu l-affarijiet minnaħa dawwarna l-affarijiet bil-kontra. Ġifieri fejn min-naħa isfel tlajna fuq il-parti ta' fuq. U hekk kif l-imxija f'pajjiżna ġiet ikkontrollata b'suċċess, bint il-Prim Ministru ċkejkna Georgia May ridet tajt tagħha hekk kif tinsab fl-aħħar ġimgħa tal-lezzjonijiet online f'din is-sena skolastika. Issa s-sajf, l-ewwel ingawdina għas-sajf, mbagħad wara s-sajf iva irrid nerġa' nara sħabi u nerġa' mmur l-iskola. Omma Lidja saħqet li għalija għal Robert il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja huwa priorità u ringrazzjat lill-edukaturi għas-sagrifiċċju u l-impenn tagħhom fl-aħħar xhur. Nixtieq nirringrazzja lill-għalliema kollha illi b'dedikazzjoni baqgħu jagħmlu lezzjonijiet li tfal tagħna biex ikunu preparati issa s-sena skolastika li jmiss. Intant, fit-tmiem il-maratona l-mexxej Laburista kellu messaġġ ta' ringrazzjament għal dawk kollha li taw donazzjoni bris il-Partit Laburista. Inwiegħed ħaġa waħda, nwiegħed ħafna iktar ħidma b'impenn, ħidma b'dedikazzjoni, ħidma b'lejaltà sabiex inkomplu mmexxu dan il-partit il-qudiem fuq kollox immexxu il-pajjiż il-qudiem din il-ħidma bris il-poplu Għawdxi u Malti kollu. Nirringrazzjakom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.